Franco De Bono beda diskors tiegħu ta' madwar nofsija billi semma lista twila tal-fjaski li l-gvern wettaq tul l-aħħar 5 snin u li qal li jiġġustifikaw vot kontra l-budget 2013. Jien kif nista', jien nivvota favur budget wara l-fjaski u l-iskandli tal-ferma, tal-arms, tal-kontijiet eżaġerati tad-dawlu l-ilma, tat-trasport pubbliku, tal-estensjoni tal-power station. Imbagħad kif jgħidu l-Ingliżi distraw that broke the camel's back, l-iskandlu tal-carparks. Franco De Bono semma l-korruzzjoni fih dan il-Ministeru immexxi minn Austin Gatt u l-kummedja tal-Isptar St. Philips. Kif nistgħin nivvota favur dan il-budget, dan it-tip ta' management? Jekk nivvota nkun qed ngħidu kompli għaffeċ. Kif nista' nivvota favur l-istess ministru meta fid-dekasteri tiegħu irriżultaw każijiet ta' korruzzjoni tal-massa? Imma kif nista' nivvota biex dan il-gvern jappropja flus mill-fond konsolidat, meta kelli instess nippreżenta mozzjoni oħra dwar l-akwist tal-Isptar St. Philips, kummedja oħra bi prezz ta' 12 miljun li wkoll ġabet rabja kbira minn kunsezzjoni tas-Soċjetà Maltija. De Bono spiega li fil-kwistjoni tal-power station tal-BWSC li tuża l-aktar żejt li niġġes kien ivvota kontra qalbu mal-gvern. L-istess ġara fil-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma, bżidiet li De Bono deskriva bħala kifra. Fil-kwistjoni tad-dawlu l-ilma lura fis-sena 2008 fil-grupp parlamentari li kien sar f'Kastilja kont protestajt u rejt noqqas taqbil għaż-żidiet kifra fil-kontijiet. Meta l-prezz tal-żejt qed jonqos u kont għamiltu dal-punt. Semma il-miljuni ta' euro li tberbu. Kif żvela r-rapport tal-Awditur Ġenerali. Kif nista' nivvota b'favur dan il-budget, Mr. Speaker? Meta dan ir-rapport kważi f'kull dipartiment kemm stejjer altament imbarazzanti kif ukoll dwar persuna fl-uffiċċju tal-Prim Ministru li kienet maħtura fuq l-olaf. Kif nista' nappoġġja din l-amministrazzjoni? De Bono qal li t-taxxa fuq il-paga minima kienet waħda mill-aktar miżuri antisoċjali li qatt seħħew. Kif nista' nivvota favur dan il-budget li kixef inkompetenza, il-konfużjoni u l-istat distratta minn faslu meta se jintaxxa lil dak bil-minimum wage forsi l-aktar miżur antisoċjali fl-aħħar seklu. Sejjaħ li l-istazzjon nazzjonali l-PBS bħala gażin nazzjonalista. Mr. Speaker, il-PBS huwa gażin tal-Partit Nazzjonalista. Saħaq li ma jistax jivvota favur il-budget meta l-Ministru tal-Finanzi li preżenta l-budget kien sfiduċjat mill-Kunsilliera Nazzjonalisti stess. Kif nista' nivvota favur budget meta l-Kunsilliera tal-Kunsil Ġenerali tal-Partit Nazzjonista stess sfiduċjaw lil min preżenta l-budget flimkien mal-maġġor parti tal-Kabinett fil-ġlieda feroċi għall-Viċi Kap tal-Partit? Franco De Bono qal li jekk saret vjolenza ma' wieħed mill-kandidati għall-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, għasab wara xi jsir ma' dawk li ma jaqblux mal-Partit Nazzjonalista. Saħaq li l-inkwiet għall-Partit Nazzjonalista kien intern u ma ħolqitux l-Oppożizzjoni. X'inhu l-inkwiet intern? Dak li jiġi minn ġewwa. Niftakru fit-task force tal-arriva, ma tant ġenitu, kienet pejs fuqu u durru xmata ta' problemi li qalawlu l-ministru. Il-ministri li għażelu stess, ta' kien kwit intern, għaliex, għax ġej minn ġewwa, ma qalatux l-Oppożizzjoni. De Bono żied li l-klikka fih dan Gonzi Bien ħadet il-kontroll ta' kollox. Qed ngħixu żminijiet, Mr. Speaker, u din ir-raġuni oħra għaliex ma nistax nappoġġja l-gvern ta' militantiżmu estrem fejn klikka partikulari sta' tbiċċer anke ħut minn tagħha stess sabiex individwi iżommu l-poter. F'kultura konfrontattiva li qed timmanifesta ruħha anke bejn esponenti tal-istess partit jekk mhux addirittura ġlied qalil bejn branki tal-istess klikka. Minn jannar l-hawn il-kontroll ta' din il-klikka kompla jeħrax. Minn dakinhar l-hawn il-klikka li ħakmet lil Prim Ministru u lil partit aktar saret aggressiva u ċirku minn flok twessa aktar ġiri stret. Għal dawn ir-raġunijiet kollha għal De Bono huwa ma kienx lest li jappoġġja lill-gvern fil-budget. Fakkar ukoll li ilu xhur saħ jgħid li bost ingat fil-kabinet ser jaġixxi b'dan il-mod. Il-nixur li għamilta ċara illi jiena wara dawn l-iskandli li semmejt tal-Ministru Austin Gatt jiena ma kontx lest illi nappoġġja l-gvern fil-budget. Il-Prim Ministru ilu jafu dan, Malta kollha ilha tafu dan u minkejja dan baqgħu għaddejjin. Franco De Bono ddikjara li la darba l-poplu mhux ser ikun jista' jagħti ġudizzju dwar Austin Gatt għax mhux ser jikkontesta l-elezzjoni ġenerali, Gatt għandu jaffaċċja l-konsegwenzi. Imma wkoll minn dak li rajna riċentement fil-ġlieda interna tal-Viċi Kap, Austin Gatt altru milli għandu ħsibu warrab għax dak kien perċimes kanfażer ta' Tonio Fener. Imma qed jipprova jikkonsolida l-pożizzjoni. U għalhekk illi qabel jiżgiċċa irid jagħti kontemilu.
b'din l-arroganza kollha kompla De Bono bil-Prim-Ministru jagħti lilu nnifsu lill-kabinett tiegħu 500 euro żieda mhux tabxejn lill-problemi fil-Partit Nazzjonalista bdew mill-ewwel. B'din l-arroganza wara li rebaħ elezzjoni b'miżjerja 1500 vot. Mhux tabxejn, kif qal il-Prim-Ministru stess, l-inkwiet beda wara 48 siegħa. Speċjalment meta waħda mill-ewwel deċiżjoni li ħadu hija li jieħdu 500 żieda minn wara dar kulħadd. Il-Prim-Ministru jiżbalja iżda trid tħallas insaħaq De Bono u għalhekk temm jgħid li kien onorat u privileġjat li kien ser jivvota kontra l-gvern. Għal dawn ir-raġunijiet kollha madu tinflimkien, jiena għandi l-privileġġ u l-onur illi waqaf l-oligarkija u nivvota kontra dal-budget.